L-aħħar tokki tal-1999 inkwetaw lil bosta madwar id-dinja b'mod partikolari minħabba l-Y2K, jew il-Millennium Bug kif kien magħruf. Fortunatament ma kellux l-effetti devastanti li ħafna kienu qed jistennew. Għaddew 25 sena minn dakinhar. L-akkademiku u r-riċerkatur dwar il-medja diġitali Martin De Battista spjega li kollox kien marbut mal-memorja tal-computers ta' dak iż-żmien li kienet ferm iżgħar meta mqabbel mal-lum. Għaldaqstant il-programmers ma kienux jidaħlu l-erba' numri kollha tas-sena. Per eżempju, 1990 kien juru l-aħħar żewġ figuri, id-9 u 0. Allura ħafna bdew jibżaw illi meta niġu biex niqilbu għas-sena 2000, flok tiġi s-sena 2000, il-computers jaħsbu li morna lura għas-sena 1900. Allura jkun hawn kaos totali. U dibdew jaraw ġejja fil-bidu ta' snin 90, bdew jippreparaw għalija speċjalment il-pajjiżi żviluppati, anke hawn Malta kellna inizjattivi biex il-computers is-sistemi tagħna dak iż-żmien jiġu updated biex jilqgħu għalih il-Millennium Bug u nistgħu ngħidu illi fl-ewwel ta' Jannar ma laqalet nofs il-lejl jiġifieri kollox għandha biċċ il-ġid. Is-sena 2000 innota s-Sur De Battista kienet is-sena li fiha nfetħu l-bibien għal iżviluppi rapidi ħafna fejn tidħol it-teknoloġija. L-internet u ħafna mit-teknoloġija li nużaw illum bdew fl-ewwel 10 snin tal-millenju. Biżżejjed insemmu is-social media għandna l-Facebook, X, qabel kien Twitter, il-YouTube daw kollha ġew imnedija bejn l-2004-2006. Twilet l-smartphone kif nafuh illum, twilet it-tablet kif nafuh illum, l-MP3 player kif nafuh illum. Malta daħlet ukoll fl-Unjoni Ewropea, allura kellha taġġorna l-liġijiet tagħha. Daħal għall-ewwel darba il-Data Protection Act. Għall-ewwel darba f'Malta kien iktar linji tal-mobile phones milli kellna nies jgħixu f'pajjiżna. L-internet sar aktar veloċi wara li qlibna mis-sistema dial-up bit-telefon għas-sistema broadband. Is-Sur De Battista rimarka li 25 sena ilu ħadd ma kien ibassar x'impatt kien se jkollha l-medja soċjali fuq ħajjitna u li l-intelligenza artifiċjali se tkun aċċessibbli għall pubbliku kif inhi llum. Imma propri mħabba riċerka li kompliet bejn is-sena 2000 u s-sena 2022 meta ġi imniedi ChatGPT. Da kollu bil-mod il-mod wassal għall-AI kif nafuh illum. Ovvjament se jsir fil-futur ma nafux, però li qed jingħatu huwa li fis-sena 2025 din is-sena li għadha kemm twildet se jkollna verżjoni ġdida tal-AI. Dik li jkollok AI personalizzat li inti teħx jagħmel u dan jagħmel ix-xogħol għalik. Is-Sur De Battista rimarka li l-iżviluppi teknoloġiċi fl-ewwel kwart tas-seklu ħallewna bla nifs. It-tibdiliet kienu tant maġla li meta konna qed nibdew nifhmu eżattament il-potenzjal tat-teknoloġija kif din qed tibdlilna ħajjitna tinbet teknoloġija oħra.